Irrid Partit Nazzjonalista li n-nies iħossuhom komdi jersqu leħ u jekk ma jiġux huma immorru għandhom aħna. Din kienet il-weda tal-kandidat fl-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista l-Avukat Bernard Grech waqt ix-xandira speċjali fuq Net Television li matula twieġbu l-mistoqsijiet tat-tesserati. Qed ngħid l-ewwel irridu ninaqdu, imbagħad irridu niġġedddu u mbagħad wara li nkunu naqadna u ġġeddidna iva flimkien nistgħu nirnexxu. Bernard Grech kompla li jrid ukoll Malta b'viżjoni nadifa u normali fejn wieħed jgħix b'mod seren. Bl-istess mod għandna dmir lejn il-poplu li nsibu soluzzjonijiet għall-isfidi fis-settur mediku u dak ekonomiku li ġab miegħu il-coronavirus. Dwar l-isfidi fil-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li jrid li l-partit ikun oppożizzjoni li titkellem għal kulħadd u li tkun viġilanti fuq il-gvern. Fl-istess waqt qal li l-partit ma jistax jirrepeti żbalji li bihom biet lin-nies. U jgħid li hu lest jaħdem ma' kulħadd, iżda bl-istess mod jistenna li kulħadd jaħdem miegħu u fakkar li għadu għaddej bil-laqat mal-membri parlamentari nazzjonalisti fejn esprima l-konvinzjoni li kull deputat se jħossu komdu jaħdem miegħu. Bernard Grech qal li jrid laqda fil-Partit Nazzjonalista iżda jrid ukoll li l-organi kollha tal-partit jaħdmu kif meħtieġ. Dan fl-istess waqt li esprima x-xewqa li jara li żgħażagħ u nies ġodda jaħdmu id fit ma' dawk li għandhom l-età għax jemmen li min għandu l-età xorta għad fadallu x'joffri. Dwar is-sitwazzjoni attwali fil-pajjiż, Bernard Grech qal li jrid jara li malajr kemm jista' jkun pajjiżna jerġa' jakkwista l-kredibilità li telfu l-gvern ta' Joseph Muscat u Robert Abela. Dan meta l-gvern Laburista ma jistax jitħalla jkompli jaħbi il-korruzzjoni bil-gideb. Minnaħa l-oħra qal li jrid jara Partit Nazzjonalista li jibqa' viċin kulħadd, mhux banqas ta' min jaħdem bl-idejn bħal bdiewa u sajjida. Dan fil-waqt li jkompli jsaħħaħ il-kultura li minnaħa tagħha tgħin biex ikompli jsaħħaħ il-bniedem.